Filwaqt li l-każi attivi ta' Covid f'pajjiżna komplew jonqsu, il-pandemija xorta qed tkompli tħalli aktar vittmi. Dan kif fl-aħħar 24 sija mietu 3 persuni li kienu pożittivi għal Covid. Il-vittmi huma kollha rġiel, wieħed minnhom ta' 39 sena, iż-żewġ persuni l-oħra li mietu kellhom 92 u 103 snin. L-aħħar aġġornament mediku marbut mal-pandemija juri li l-ħadd kellna 72 każ ġdid ta' Covid. L-ewwel darba li n-numri niżlu taħt il-100 sa minn nofs Diċembru li għadda. Dan filwaqt li 121 persuna huma konsidrati li fiequ. Fl-ITU bħalissa hemm rikoverati 3 persuni pożittivi għal Covid. Intant, wara li diversi pajjiżi bħall-Italja u r-Renju Unit diġà neħħew diversi restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19, minn din il-ġimgħa f'pajjiżna reġgħu inbidlu r-regolamenti relatati mal-postijiet ta' divertiment. Filwaqt li mit-2 7 ta' frar tnaqsu r-restrizzjonijiet fuq ir-ristoranti, każini u snack bars, millum sar l-istess għal barijiet u l-klabs, is-swali taċ-ċinema u t-teatri kif ukoll il-gyms u l-ispas. Millum biex wieħed jidħol f'dawn il-postijiet m'hemmx iktar bżonn li jippreżenta ċ-ċertifikat tat-tilqim kontra l-Covid. Mhux l-istess iżda jista' jingħata t-tiġijiet għaliex dawn għadhom bir-restrizzjonijiet. Fil-fatt, min se jiżżewweġ f'dawn il-ġimgħat se jkollu joħroġ eluf ta' euro addizzjonali biex jimxi mar-regoli imposti. It-tiġijiet se jibqgħu bir-restrizzjonijiet sal-aħħar tax-xahar id-dieħel.